Insellmilkom, illum il-ħamis 18 ta' Ġunju, nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Ninaqdu flimkien u llum nitolbu għall-isqfijiet tagħna, b'mod partikolari għall-isqof elett tad-Djoċeżi ta' Għawdex, Monsinjur Anton Towma. Nitolbu għalih biex ikun raj skont il-qalb ta' Ġesu u biex fi kliemu stess il-koll naħdmu għar-renju ta' Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Il-ħadd li ġej niċċelebraw jum il-Missier u għalhekk qiegħed nitlob illum il-Quddiesa votiva għall-familja. Bħalma diġà smajtu qegħdin ukoll nitolbu f'din il-Quddiesa għal Monsinjur Anton Tewma l-isqof maħtur il-ġdid għal Għawdex. Nitolbu li l-isqof l-isfijiet, aħna l-isfijiet, inkunu dejjem fl-ispirtu tar-rajt tajjeb li huwa wkoll missier għall-merħla. U għalhekk il-ħadd li ġej meta niftakru fil-missirijiet, ma niftakrux biss fil-missirijiet naturali li huwa dover tagħna, parti mill-kmandamenti tal-mulej, weġġaħ il-missiere kullhom, imma niftakru wkoll fil-missirijiet spiritwali tagħna. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba nqasna lill-ġenituri tagħna, ta' kemm il-darba ħadnihom bil-għerra, jew ma rrispettajnihomx kif jistoqilhom. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int bnejt il-għaqda tal-familja fuq il-pedament sħiħ tal-ordni tiegħek. Firħina tiegħek isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek biex insiru nixbħu lill-familja mqazza ta' ibnek fil-virtujiet tad-dar u r-rabta tal-imħabba. Ħalli niġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Qam qisu nar Elija, il-profeta, u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġieġa, u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom flatt. B'kelmet il-mulej qala ismewwiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija f'ġubijietek, u min jista' jiftaħar daqshekk. Qajjim tmejjed mill-mewt mingħajr l-imwiet b'kelmet loli. Tfajt mal-art slaten santilfu u nies taġieħ mis-sodda tagħhom. Smajt ċanfira fis-Sinaj u f'Ħoreb sentenza ta' kastik. Dlikt slaten biex jitħallsu u profeti biex jilħqu warajk. Kont meħud f'rifnu tan-nar, f'karru biż-żwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret l-għada Alla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imbirkin dawk li jaraw u dawk li raqdu fl-imħabba, għax żgur li aħna wkoll ikonna l-ħajja. Kien Elija li nħataf minn rifnu u Eliżew imtela bl-Ispirtu tiegħu. Fi żmienu ma kienx jirtot quddiem il-kapijiet u ħadd ma ħakem fuqu. Xejn ma kien tqil wisq għalih.
Sa wara mewtu baqa' profeta f'qabru. F'ħajtu għamel eġubijiet u f'mewtu l-emejjel tiegħu kienu tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej saltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru. Is-sewwa u l-ħaq is-sisin tat-tron tiegħu. Ngħidu flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. In-nar jimxi qudiemu u jeqret l-dewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja. Tara dan l-art u titriet. Ngħidu flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xema jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru s-smewwiet il-ġustizzja tiegħu. Jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Ngħidu flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli, li jiftaħru bix-xbijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Ngħidu flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom uliet adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom mu titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għal-jom li aktar ma jgħidu aktar jinstemu. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Fidi l-Kristu. Tal-Evanġelju nitnatfu n-nubietna. U jintroduċi it-talba li aħna nafuha bħala it-talba tal-mulej, it-talba li għallimna hu. Il-mulej jinsisti li Alla huwa missierna. Fil-fatt, it-talba stess tibda bil-kelma missierna, imma hija introdotta minn din l-espressjoni ta' Ġesu. Missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. U bħala konklużjoni, immedjatament wara li jagħtina t-talba tal-missierna, jerġa' jinsisti li hemm bżonn naħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom biex missierna li hu fis-smewwiet jaħfer lilna wkoll. U jerġa' jekk intom ma taħfrux lanqas missierkom ma jaħfer lilkom. Il-kelma missier f'din is-silta mill-kapitlu 6 ta' San Mattew insibuha propju 4 darbiet. Ma jgħidx il-mulej, ma jgħidx Alla, imma jgħid missierna, missierkom. U f'dan il-kuntest nifhmu li jekk Alla missieri jiena iben, jiena bint. U dak li qed
jallimni Ġesu bit-talba li joffri huwa kif jiena nkun quddiem Alla bħala missieri, bħala missierna. Għax jiena ma nistax nersaq lejn Alla u ninsa li m'iniex waħdi, li jiena bint ma' oħrajn. Kelli l-opportunità nitkellem fuq il-maħfra it-tlieta li għaddew meta kellna il-Vanġelu li fih Ġesu jitlobna inħobbu lill-edewwa tagħna. Illum tajjeb nieqfu fuq din il-kondizzjoni li għamel il-mulej. Jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom jaħfer lilkom ukoll. Jiena u nitlob maħfra ta' dnubieti qiegħed nimpenja ruħi li naħfer lil ħuti. Għax jekk Alla huwa missierna, allura il-bnedmin l-oħrajn huma ħuti. Għax mhux missieri ma missierna. Għandu ħafna ulied u aħna qudiemu il-koll ulied, għalhekk huwa missierna. Mhix ħaġa faċli, imma Ġesu jinsisti tantu hekk li jgħidha l-ewwel bil-pożittiv. Jekk taħfru il-ħtijiet tagħkom, jaħfer lilkom ukoll. Ma mbagħad jerġa' jgħidha anke b'mod negattiv. Jekk ma taħfrux, lanqas missierkom ma jaħfer lilkom. U forsi ngħidu ma jiena m'għandix jaħfer li. L-orrif tal-Knisja, mod speċjali Ċiprianu, bħalissa qed naqraw fil-liturġija tas-Sijat kumment sabiħ ta' San Ċiprianu fuq il-missierna. Jgħid, jekk inti ma tarafx li tidneb kuljum minħabba djufija tiegħek, allura meta tiġi titlob il-missierna qed tgħid xi ħaġa li ma temminx fiha, għax inti kuljum lill-missierna tgħidlu aħfrilna dnubietna. U kemm hi ħaġa sabiħa li aħna meta nitolbu t-talba li għallimna Ġesu ma nitolbux biss għalina, imma nitolbu wkoll għal ħutna. Ma ngħidlux aħfir li dnubieti l-oħrajn insihom qisu xi prize dejda min se jiġi l-ewwel. Imma jien u nitlob lil missierna nitolbu wkoll għal ħuti, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iżjed ma niftakru fit-talba ta' missierna li għallimna Ġesu nifhmu kemm hija għażiża għalih il-familja għaliex it-tixbijat li żjed profondi li għażel Ġesu li jsejjaħ lilu nnifsu bin il-bniedem ġejjin minn hemmhekk. Aħna nitolbu għal missirijiet naturali tagħna, mod speċjali nhar il-ħadd li ġej, imma wkoll għal missirijiet spiritwali tagħna. Nieħu l-opportunità biex nawgura lil Monsinjur Anton Tewma, l-Isqof Maħtur għal Għawdex, nirringrazzjaw il-Monsinjur Mario Grek tal-ħidma tiegħu għal 14-il sena bħala Isqof ta' Għawdex u nitolbu għalih u jibda il-missjoni tiegħu f'Ruma bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Imma nitolbu il-grazzja tal-għoża fil-familji kollha tagħna. Kemm il-familji naturali tagħna, il-familji li minnhom ħriġna aħna, ukoll il-familja li hija l-Knisja, il-familja ta' Alla. Ejjew noffru dawn l-intenzjonijiet kollha fidejn Sitna Marija biex hi taqlanna minant il-ħnina tal-mulej il-grazzi kollha li neħtieġu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej missierna, tilqa' t-talb tagħna u tagħtina fil-ħina tiegħek dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex twettaq il-familji kollha tagħna fil-grazzja tiegħek u sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, Missier Quddies, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kull imkien irrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li nbattunna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marja Verġini. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejk fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Quddies tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, ħasan, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawn hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjibu ħnina tijak il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier. U bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Missier l-aktar ħanin inti tajjixna bis-sagramenti tiegħek. Għamel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza ta' ibnek il-waħdini biex wara t-taħbit ta' din id-dinja nissieħbu magħha fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lill-mulej, irroddu ħaj. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għall-missirijiet kollha ħajjin u mejtin u għall-isfijiet kollha ħajjin u mejtin. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl nagħtek. Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Nissierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnati. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija Slim tal-mewt għalik tagħna. Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikunolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jagħmilha avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u dana turufnament il-Ġesu.
il-frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddilu. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal tagħna. Missier eternali, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Sant, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistoqqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. O Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarruhom Alla li nkunu mejjuni mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u int laqwa fost il-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu għalina. l-Alla għalina.
nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ek naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Ninformakom li għada solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu fid-9:30 ta' filgħodu ser tixxandar Quddiesa mill-oratorju tal-Kurċifiss fil-Bażilika ta' Marija Bambina fl-Isla fejn tinsab meqjuma xbija mirakuluża ta' Ġesu Redentur. Il-Quddiesa li ser tiġi ċelebrata minn Monsinjur Arċisqof ser tixxandar dirett fuq TVM2 fid-9:30. Infakkarkom ukoll li fuq il-website quddies.knisja.mt tistgħu issibu lista aġġornata tal-ħinijiet tal-Quddies li qed jiġi ċelebrat fil-knejjes tagħna kemm fil-jiem ta' matul il-ġimgħa kif ukoll is-Sibt u l-Ħadd li ġej. Din il-lista hija aċċessibbli wkoll mill-website tal-Arċidjoċesi ta' Malta knisja.mt. Grazzi tal-li kontu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-koll il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Insemmilkom.